Għal bosta żmien il-miliet huwa żmien ta' ferħ u ċelebrazzjoni. Fil-bidu tax-xahar, dlonk nibdew nżejnu djarna sabiex nidħlu fl-atmosfera u kif jgħaddu l-festi bosta jitwerwru jitilgħu fuq il-miżin. Madankollu din mhix ir-realtà ta' kulħadd għax fostna hawn uħud li minħabba problemi soċjali jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Bil-kondizzjoni tal-anonimità, One News tkellem ma' raġel li qed jgħix f'dar Papa Franġisku wara li allegatament stqar li oħtu keċċietu mid-dar. ħadu jeli l-ommi, imċaħħat minna ġesentej sewa u għet nħossa ħafna minna l-ommi jena. Sewa uħti għet iċaħħadni minn ommi, mis-sewa t-għamelu. Għattu t-ġini xie, dara xieġiblak il-polizija, jimma ma morċ hemmhekk. Huwa qal li kellu jirrikorri għal dar Papa Franġisku u fija sab nies li laqgħuh bidejhom miftuħin u offrewlu platt sħun u sodda fejn jorqod. Inti tkun tixir barra ma jkollok fejn toqgħod iżommu fint. Jara l-problemi tiegħek qabduk ma' soċjal hekk kelsu hekk fint. U li jkollu bżonn jgħinuk. Ir-raġel qal li għalkemm nieqes minn qrabatu xorta waħda sab familja. Tiġi jisok waħda tal-familja magħhom. Fint. U jien rispettabbli, nirrispetta fint. Min jagħmel xi ħaġa mien nirrispettah fint. U għenuni ma kellix nilbes, għenuni li ma kellix nikol tammawni bodjeri. Iċ-ċermen ta' Dar Elena, Anthony Gerald, stieden lil dawk li huma mixtieqa mill-kumpanija biex fil-miliet jattendu għall-ikla li torganizza l-Caritas. F'jum il-miliet, il-Caritas u il-Fondazzjoni Dar Elena jum il-miliet namlu ikla għal dawk in-nies kollha li jixtiequ jiġu din assir Christmas Day jum il-miliet fil-dar tal-Caritas il-Furjana. Intant il-resident f'dar Papa Franġisku qal li xewqa tiegħu baqgħet li jingħaqad mommu. Nixtieq nara l-ommi nixtieq nkunu bħalma konna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.